Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għadu mhuwiex konxju dwar il-miżuri li adotta Gvern Laburista sabiex inaqqas id-dbatijiet li kienu qegħdin jgħaddu minnhom ta' kuljum il-familji Maltin u Għawċin frott ta' deċiżjonijiet ta' amministrazzjoni nazzjonalista fosthom it-traħħis fil-prezzijiet tal-fjuwil, tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, kif ukoll żieda fl-għajnuniet soċjali li minnhom qiegħed igawdi kulħadd. Waqt intervista fuq ir-radju tal-partit, Adrian Delija qed jixhed kemm il-Partit Nazzjonalista huwa tassew niexef mill-idejat. Dan hekk kif minflok ma jirrikonoxxi l-fatt li f'Malta hawn il-ġid b'ekonomija sejra tajjeb u li qed iġġib magħha aktar opportunitajiet ta' xogħol għal ħaddiema illi wassalhom għal dħul aħjar. Il-Kap Nazzjonalista qed jipprova jagħti x'jifhem illi f'Malta l-pajjiż jinsab fi stat ta' miżerja. Il-Kap Nazzjonalista Delija akkuża lill-Gvern li qed jisraq lill-familji Maltin u Għawċin fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, meta kien l-istess Gvern Laburista illi malli ngħata l-fiduċja tal-elettorat naqqas it-tariffi li Gvern Nazzjonalista kien ivvota għalihom bil-qalb. Il-kap tal-Oppożizzjoni ikkritika wkoll il-Gvern dwar il-mediċini b'xejn, meta kien dan l-istess Gvern li fi żmien ftit xhur elimina għal kollox aktar minn 200 mediċina out of stock li l-morda u l-anzjani kien ikollhom idaħħlu jdejhom fil-but biex jixtruhom huma mill-pensjoni staġnata li kellhom.